Tnieda l-ewwel abbozz ta' dokument ta' politika li jirregola l-użu ta' artijiet f'żoni barra mill-pjan tal-iżvilupp jew kif inhu magħruf ODZ. Dan sabiex fost l-oħrajn jiġu mejjuna bdiewa u raħħala ġenwini kif ukoll jittejjeb l-aspett viżiv tal-kampanja Maltija. Dan intqal f'konferenza tal-aħbarijiet imsejħa mill-MEPA, l-Awtorità Maltija għall-Ambjent u l-Ippjanar, u indirizzata minn uffiċjali tal-istess MEPA u s-Segretarju Parlamentari Michael Farrugia. Qegħdin ukoll naraw il-binjiet li huma imwaqqajn mitluqin intuhom il-ħajja. Qegħdin naraw postijiet li huma storiċi illi mhux biss nerġgħu jiġu rinnovati, jiġu restawrati, imma anke jkun hemm possibilità ta' użu differenti għalihom. Dokument li ġie mniedi se jkun miftuħ għal konsultazzjoni pubblika għas-siġġimat li ġejjin. F'ġimagħtejn ta' konsultazzjoni qabel inħareġ dan l-ewwel abbozz, il-MEPA rċiviet 33 proposta u suġġeriment li ġew ikkunsidrati u inklużi f'dan id-dokument. Permezz ta' dan il-proċess se jiġu riveduti aspetti li jirregolaw fost l-oħrajn riabilitazzjoni ta' binjiet u żvilupp permissibbli barra mid-żona ta' żviluppi, bħalma huma serer, ġibjuni, irdieden, kmammar fl-eliqi għall-użu personali jew kummerċjali u agroturiżmi. Għandna ħafna binjiet li huma permessi, bil-permessi kollha tal-MEPA jew binjiet antiki li huma koroħ fl-ambjent rurali tagħna. Dan dokument se ntejbu u se nagħmlu l-ambjent tagħna iktar aħjar. Dan sabiex tittejjeb il-kwalità u l-użu tal-art Maltija billi tiġi msebħa u użata bl-aqwa mod b'enfasi li dan ma jġibx miegħu l-ebda tip ta' abbuż.